Rapport dwar id-drittijiet tal-bniedem f'Malta maħruġ mid-Dipartiment tal-Istat tal-Istati Uniti jitkellem b'mod pożittiv dwar il-governanza u l-ħidma effettiva tal-Gvern biex id-drittijiet tal-bniedem jiġu mħarsa. Ir-rapport jirrimarka l-qtil ta' Daphne Caruana Galizia u jgħid li l-awtoritajiet arrestaw 3 persuni li jiffaċċjaw proċeduri kriminali brabta ma' dan il-qtil. Ir-rapport li jkopri s-sena li għaddiet jgħid li f'każijiet ta' allegazzjonijiet serji il-Gvern ħal passi neċessarji biex jinvestiga u jipproċedi kontra n-nies involuti rispettivament mill-liema qasam ġejjin. Dwar il-korruzzjoni u trasparenza, ir-rapport maħruġ mid-Dipartiment tal-Gvern Amerikan jistqar li l-Gvern implementa l-liġi kontra l-korruzzjoni b'mod effettiv. Bi kliem ċar daqs il-kristall, intqal ukoll li l-organizzazzjonijiet favur id-drittijiet tal-bniedem kemm dawk lokali u internazzjonali operaw f'pajjiżna mingħajr xkiel jew intħil tal-Gvern. Ir-rapport imur lil u jgħid li l-awtoritajiet mhux tal-li ma fixklux iżda kooperaw ma' dawn l-organizzazzjonijiet. Fl-isfond li s-sena l-oħra l-Gvern olla l-paga minima dwar is-settur tax-xogħol, ir-rapport jgħid li l-paga minima hija l fuq mill-livell ta' dħul ta' dawk foqra. Ir-rapport iżid jgħid li l-Aġenziji tal-Gvern bħal Jobs Plus effettivament inforzat li titħallas il-paga minima u qed tindirizza x-xogħol prekarju. Ir-rapport jagħmel diversi rimarki pożittivi oħra dwar il-ħarsien ta' drittijiet tal-bniedem fosthom dwar l-istituzzjonijiet indipendenti ta' pajjiżna bħal qrati. Jgħid li l-elezzjoni f'pajjiżna huma ħielsa u titħaddem il-libertà tal-espressjoni.